Ftaħ fejn tiftaħ stazzjonijiet tar-radju tisma' l-mużika ta' dawn. U żgur li ser tkantaw ma' dil-kanzunetta li ġejja. Imma l-ewwel nilqgħuhom magħna, sinjuri, il-Greenfields. Il-lejla t-tajba. 40 sena ta' Anja tal-Poplu, Anja tal-Poplu għal-qalbkom, xi tfisser għalikom din l-anniversarju ta' din l-okkażjoni? Kantajna fih, irbaħnieh, tlifnieh, ippreżentajnieh. Konna ġaġis diversi drabi, għordri għamenna minn kollox fih l-Anja tal-Poplu. Festival li verament joġobni, għax ħarġu ħafna kanzunetti interessanti. Ekku, u Notte Bianca hija idea tajba li l-Anja tal-Poplu l-lum edha ittieħdi l-prominenza kollha, għax vera. Użgur, dawn il-diski Maltin, kulħadd iħobbhom ħafna u diski Maltin, ġifieri qegħdin eżatt f'postna. U din li ser nisimgħu issa ser tkantaw magħha wkoll. Klim ta' Alfred C. Sant, mużika ta' Philip Vella li ser narawh dal-waqt suppost sewwa jekk jiġi għax qalu ħajdum daqsxejn. Jisima' Kwazi Dari Konna Ahjar. Sinjuri il-Greenfields għalikom! Jekk ma nfittxux kważi dari kulħadd kellu kon merqtux xi skutella ċaws li wtut ma mod hija grok vermut u ma rridx inħalli barra li mbuljut. Mela llum kemm qed nsew ħadd m'għandu ħmar ta' 18 ma jitniklu x-xorta u l-kkar jitfgħu stereo jieħdu bas l-air condition fis bħal ħass u kif jaqsek isemmilhem jgħidlek ras. Lesni terġa l-ura l-kur il-bedru kaħedun Lesni daħse uħiġ il-banju t-ilja u għadarun Kulok il-television għadru t-tende madrabun Fittar misħun xin juru filme bċparagun Kwazi dari konna ħjar għall-argument Kwazi dari kul-ban diskwista sturment ċiet il-festa ħit għalziet, bril-krim sabba l-bez buziet, u t-ispanta profa xendi b'żewġ silġiet. Mena l-lum ma tinċastax biex fuq il-bejt, għalli jaqtux għal il-prinċip tal-Kuwejt. Iġor ma u ba il-bejn imur, għax inkella jkun pastur, fil-kartira flus tal-plastik kull-kulur. Lex li morru l-ura jew irridu jinċajtaw, Lesni tibqa' tħammem x'koma kellu l-battaljaw Flok it-terri maxka maċċerraw qed jinkantaw U nittamaw jekk Alla jrid għal seklu ġdid. Kwazi dari konna aħjar jekk tinsa l-flitt Kwazi dari kulħadd jgħod kemm razzjet qtilt Tinta ċappa bla nizel, rix minn ħlejja bla rispet, basta f'sena mmorru dawra sal-busket. Mela llum rajt fil-ġurnal imbieħ razzet, u x'traħ Malt li jitkellem bid-dialek. Ftit l-Ingliż, mezzon ftit kur, dawar spira swimming pool, qalb il-mandra sab fuqrat tal-barbecue. Nesta zamka toqrox kamra kamra mat-turġin, tiegħu bibd il-losta Ejt jinten tal-kittin Flok di flok għadġanna għandek xena dal-medin Ul korfi ti bħarsa l-ordin ta' maġġejjin Flok di flok għadġanna għandek xena dal-medin Ul korfi ti bħarsa l-ordin ta' maġġejjin Kwazi dari konna ħjar, min jaf kem nejduwa, oh?